se jrid tella il-ġurnata tal-lum 1/12/2020 li huwa it-tlieta l-ewwel ġimgħa tal-Avvent. Imbagħad għandek id-diversi options, l-ewwel waħda dejjem tkun il-ferja taż-żmien, allura għandek it-tlieta l-Avvent l-ewwel ġimgħa. Imbagħad għandek il-festi kollha possibbli f'din il-ġurnata, għandek il-Sant'Andrea Apostlu ċelebrata bħala festa, il-Ġiżwiti għandu San Edmond Campion u San Robert Southwell u d-Dominikani jistgħu jiċċelebraw il-Beatu Ġwanni ta' Vercelli bħala tifkira. Jekk nafas il-data 1/12/2020 ser jitla il-kalendarju li minnu nista' nagħżel data oħra. Pereżempju it-3 ta' Deċembru mill-ġdid għandi l-ħamis l-ewwel ġimgħa tal-Avvent id-darba għandna San Franġis Saverju bħala festa l-Ġiżwiti, il-Konferenza Episkopali bħala tifkir obbligatorja u d-Dominikani għandhom l-anniversarju tad-dedikazzjoni tal-Knisja tal-Birgu. Jekk nafas waħda minnhom sejra titlali il-festa ta' dak li tkun, pereżempju ħana nagħmel ħamis l-Avvent l-ewwel ġimgħa nasel l-ewwel item u hawnhekk il-ġenerali il-liturġija tas-sigħat għal din il-ġurnata nibdew bi-sejħat tifħir lill-Alla, is-salmi jinbidlu skont il-ġurnata li tkun, darba Salm 99, l-uffiċċju tal-qari, bil-innu u s-salmodija u nibqgħu sejrin hekk.